L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 24 ta' Lulju nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju u mmexxija minn Dun Jonathan Farrugia li ġie ordinat saċerdot 13-il sena ilu. Illum qed infakru lil San Kalċidonju, martri li r-relikwi tiegħu huma meqjuma f'kappella żgħira iddedikata lilu u li tinsab ħajt ma' ħajt ma' din il-kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja. Ir-relikwi ta' San Kalċidonju jidhru wkoll minn din il-kappella taħt l-Artal Maġġur. Dawn inġibu Malta miċ-ċimiterju ta' Pretestato fl-Italja fl-1753. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħudi biex nitħejjew tajjeb għal din il-quddiesa, ejjew nibdew billi narfu li quddiem il-mulej aħna lkoll għandna l-ħtijiet tagħna. Ħenna lina mulej. Għax dnibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. U s-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Peress li llum f'din il-kappella qegħdin niċċelebraw il-festa, ngħidu flimkien il-glorja. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis. Inti waħdek mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, inti rid li l-martri tiegħek San Kalċidonju jeleb id-batijiet tal-martirju tiegħu. Aħna niċċelebraw din ir-rebħa kbira, nitolbuk li tibqa' dejjem tħarisna biex qatt ma nintrebħu mill-qerq tal-għadu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. L-erwieħ tajbin huma fidejn Alla, l-ebda turment ma jmisshom. Fajnejn dawk li ma jemnux, qishom mejtin għal kollox. Il-mewt tagħhom imeqjusa bħal qerda. Qishom sefaw fix-xejn għax twarbu minna. Iżda huma jinsabu fis-sliem. Għalkemm fajnejn il-bnedmin qishom ħadu xi kastik, it-tama hi mimlija u ħajja hija bla tmiem. Żgħira kienet it-tbatija tagħhom, imma kbira il-barka li ħadu. Alla għaddihom minn prova u sab li jistħoq ilhom ikunu miegħu. Bħalma d-deb jgħadduh min-nar, hekk hu għaddihom u bħal vittma tas-sagrifiċċju laqahom. Issa fi żmien tal-ġudizzju jitlibsu bid-dija u bħal xrar tan-nar jiġri fuq it-tiben jaqbad u hekk ileqqu. Min nazzjonijiet jagħmlu ġudizzju u lil popli jaħkmu u Alla ikun is-sit tagħhom għal dejjem. Dawk li jittamaw fih jarfu l-verità u dawk li huma fidili lejh jgħixu miegħu fl-imħabba. Hemm grazzja u ħnina kbira għal dawk li Alla għażel għalih. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ
jaħsdu bil-ferħ, dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Meta l-mulej reġġa lura l-imjassrin ta' Sion, konna qisna mitlufin f'ħolma. Imbagħad bid-daħ intela fomna u bajjat ta' ferħ il-sienna, flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna, u aħna bil-ferħ intlejna, flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Biddel mulej xortina bħal widien tan-negeb, dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ, flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Huma sejrin imorru jikbu, iġorru ż-żerrija għaż-żrieħ, iżda huma ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru l-qtatet f'idejhom, flimkien dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu fil-ferħ. Ħenjin dawk li huma ppersegwitati minħabba fil-ġustizzja, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: oqgħodu attenti mill-bnedmin, għax għad jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom iswat fis-sinagogi tagħhom, itellawkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija, biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' Missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu lil xulxin għall-mewt u l-missier lill-ibnu, u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi, imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fl-1578, wieħed Malti ġewwa Ruma, Antonio Bosio, b'kombinazzjoni sab katakombi. Meta żmien nistgħu ngħidu li bdiet din it-tradizzjoni li jibdew jinqalgħu l-għadam tal-qaddisin mitfunin f'dawn il-katakombi u jintbagħtu f'diversi knejjes madwar id-dinja. Malta fil-fatt għandna ħafna minnhom li nsibuhom fl-Artali. U kważi 200 sena wara fl-1753 inġiebu hawnhekk l-għadam ta' San Kalċedonju li llum qegħdin niċċelebraw il-festa tiegħu. Kalċedonju l-isem ġej mill-kelma kalks. Kalks tfisser ġebla, blata. U fil-fatt l-isem li jingħata lil daw ir-relikwi li nstabu propju jirrifletti il-qawwa ta' dan il-qaddis. Il-qaddis li kien sod bħal blata quddiem it-tortura, quddiem il-persekuzzjoni u anke quddiem il-martirju. Min hemmhekk ukoll reġgħet għamet nistgħu ngħidu din it-tradizzjoni li kienet magħrufa ħafna fil-bidu tal-Knisja li id-devoti jħossuhom qrib il-martri propju billi jkunu jistgħu jqimu l-għadam tagħhom. U din hija propju r-raġuni għalfejn ħafna minn dawn ir-relikwi kienu jitpoġġew x'imkien fi knisja fejn in-nies setgħu jarawhom. Ma tagħmilx sens li jkollok ir-relikwi jkunu mottijin, għalhekk fil-fatt anke f'din il-kappella ir-relikwi qegħdin f'post fejn kulħadd jista' jarahom. Kważi nistgħu ngħidu il-biża' tal-mewt hekk meta wieħed iħares lejn skeletru ħafna drabi jibża', però il-qima lejn il-qaddisin qelbet ukoll din il-ħaġa. Għaliex? Għaliex l-insara huma kollha mistednin biex ma jibżawx mill-mewt, l-istess kif dawn il-modelli, dawn il-qaddisin, dawn l-eroj propju ma biżawx mill-mewt quddiem il-mument tal-prova tagħhom. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem propju fuq din il-ħaġa. Il-mulej li jistedinna ma nibżawx fil-mument tal-prova. Il-mulej jagħmlilna ċara jekk aħna rridu ngħixu tansara kif jixtieqna ngħixu hu, ħajkun hemm il-mumenti tal-persekuzzjoni. Sewwek Ġesu ovvjament iġib il-kuntest
li fih kien jgħix huwa, jisellem fuq is-sinagogi, jitkellem fuq il-pagani, illum forsi nistgħu nitkellmu minn kuntesti oħrajn. In-nies li biex maqdruna forsi jistgħu jġibuna fuq il-mezzi tal-midja soċjali, fuq il-gazzetti, jew inkella sempliċement anka fit-toroq tagħna fil-knejjes tagħna insibu lil min jipprova jwaqqana ċ-ċajt minħabba l-fidi tagħna. Il-mulej iħeġġiġna biex inżommu sod. Min iżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Kif inżommu sod? Inżommu sod l-ewwel qabel kollox jekk aħna bħal daw il-qaddisin tal-ewwel sekli tal-Knisja bħal San Kalċedonju, inkunu nies li fil-qalb tagħna inkunu dejjem qrib tiegħu. Nkunu qrib tiegħu billi nkunu nies ta' talb. Dawk il-ftit mumenti matul kull ġurnata li jinfittxu li nsiru nafu ftit aktar lil Ġesu billi nidħlu fid-dialogu miegħu. Hija proprju dawn il-ftit mumenti ta' talb kuljum b'mod kostanti li jtuna din il-qawwa li kellhom il-qaddisin, speċjalment il-qaddisin martri. Jalla għalhekk bl-interċessjoni tagħhom aħna llum ma nibżawx mill-momenti tal-prova tagħna. Jalla bħal San Kalċedonju inkunu kalks, inkunu blat ta' fidi fejn aħna ma nibżawx nidru quddiem min forsi maqdarna biex inwasslu l-messaġġ tal-imħabba ta' Alla, propju bħalma għamlu il-qaddisin matul ħajjithom. Nitolbu llum ħuti eżis lil mulej Alla li jista' kollox li minnu tiġi kulotja tajba u kull don perfett biex bit-talb ta' San Kalċedonju li ħall-martirju għall-istqarrija tal-isem qaddis tiegħu aħna niksbu ħelsien tas-sew u saħħa u qawwa f'kull tiġrib. Qawwi u kattar mulej il-fidi tal-Knisja tiegħek, żomma taħt lid setana tiegħek, ħalli toħroġ dejjem rebbieħa fuq it-tiġrib kollu li anqlu kontra tagħha is-setat tal-ħażin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Saffi d-dinja minn kull talim qarriqi, ħoll l-irbit tal-ħażin, għati s-salvazzjoni lil kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-mistrieħ ta' dejjem lil daw kollha li f'din id-dinja ħabirku għal kobor tas-saltna tiegħek fost il-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejn lil dawk li huma mġarbin minħabba fismek biex bit-tiġrib tagħhom jaqilgħu il-paċi għall-Knisja tiegħek f'pajjiżhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Allimna inħobbu lil dawk li jaħqruna u npattu bil-ġid id-deni li jagħmlulna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kif tajt lil martri tiegħek San Kalċedonju il-grazzja li jbati għal Kristu, għati lilna l-grazzja li matul ħajjitna kollha qatt ma nibżgħu nistqarru l-fidi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-martri tiegħek San Kalċedonju u bit-talb tiegħu għamel li jkunu jogħġbuk bħalma kienet għażiża quddiemek ix-xhieda li tak bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna.
Il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex San Kalċedonju ħal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik permezz ta' ibnek. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla ta' smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex midluħ ix-xemx sanżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċa kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, radlek il-ħajr mbierek tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu, bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fija il-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek, ma' San Kalċedonju u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba jittalb u x-xewqat ta' din il-familja li jint ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slimu laqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf talla danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Il-mulej jgħid jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Glorja lill Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej timla lil ruħna b'dik il-qawwa li biha il-martri tiegħek San Kalċidonju iddiek bil-fedeltà kollha u għeleb it-tbatija tal-martirju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlisna għejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar dal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna,
Għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjal minn dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qaliba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalek jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu itwilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjal minn dawk li aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Naħsbu fil-ħames misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabbuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Flimkien inselmu lill-Omna Marija bis-Salve Reġina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ngħidu għaliex aħna t-turrufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turrufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Nitolbu flimkien għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ tal-Purgatorju, mu speċjali għall-Esistana, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana
tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina Qaddisa Marija Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Nduru lejn San Ġusepp, slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Calcedonio, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha,
imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giusepp Arus kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb immexxi minn Dun Jonathan Farrugia. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa fil-festa ta' Sant'Anna u fl-ewwel jum dinji tan-nanniet u l-anzjani, imwaqqaf mill-Papa Franġisku. Il-qudiesa se ssir fil-Knisja Parrokjali ta' Witteline. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.